Filwaqt li għandna gvern ta' Roberta Bela mifni bi kriżi li ħoloqu stess, għandna Partit Nazzjonalista li lest ikun gvern alternattiv li joffri tama. Kien dan li qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino waqt l-għeluq tal-Kunsill Ġenerali bit-tema niġġeddu għal pajjiżna. Michael Piccinino ringrazzja l dawk kollha li b'xi mod jew ieħor kienu involuti fil-proċess ta' votazzjoni għal membri tal-Kunsill Ġenerali sabiex il-Partit Nazzjonalista ikollu sapport ta' tmexxija ta' pajjiżna. Jiena wegħedkom li se nkompli nagħmel ħilti kollha biex flimkien magħkom u mal-kap tal-Partit Dr. Bernard Grech ħankomplu naħdmu wkoll biex il-Partit Nazzjonalista jimxu l-qudiem u jkun ta' alternattiva vera li jixtiequ pajjiżna. Is-Segretarju Ġenerali qal li issa l-membri kollha eletti jridu jaħdmu flimkien biex titwassal il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għand kulħadd fil-mod li jkun partit bil-bibien miftuħin għal kull individu għal bidla tant meħtieġa f'pajjiżna. Pajjiżna qed sejħilna u rridu nkunu aħna li nkunu lesti u nwiġbu għal dik is-sejħa. Michael Piccinino qal li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex jassigura l-aqwa kandidatura l-elezzjonijiet li ġejjin is-sena d-dieħla sabiex eventwalment nipproteġu s-setturi tant importanti għal pajjiżna fosthom l-ambjent u s-saħħa. Irridu naraw illi nwasslu il-viżjoni tagħna għand kulħadd. Bl-aktar mod ċar għax huwa evidenti li meta nikkomunikaw u niddialogaw il-viżjoni tagħna jiena xina nikkonvinċu u anke mill-oppożizzjoni inġalu iva l-gvern ibiddel id-direzzjoni tiegħu. Irridu nikkonvinċu dejjem aktar nies sabiex jingħaqdu ma' dan il-partit. Irrid ikollna l-bibien tagħna miftuħin beraħ għal kulħadd. Għax kulħadd għandu post u spazju biex ikun parti mill-bidla li tant għandu bżonn pajjiżna. Kristin Mamo għal Net News.